Eżiżuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejju kif jixraq biex niċċelebraw l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int mallem tajjeb tagħna Mulej ħniena. Int raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Int sultan ħanin tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għall-erbieħ ta' ħutna Ġusepp u Marija Assunta. Nitolbu. Ħenna għalina Mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidu u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Eżodu. Fit-tielet xahar mill-ħruġ ta' wlied Iżrael mill-art tal-Eġittu, dakinhar stess waslu fid-deżert tas-Sinaj. Wara li refgħu it-tinet minn Rafidim, waslu fid-deżert ta' Sinaj u waqfu t-tinet fid-deżert. Iżrael waqqaf it-tinet hemm biswit il-muntanja. Il-Mulej qal lil Mosè: Ara, jiena ġej lejk fi sħaba sewda, ħalli l-poplu jismani nitkellem miegħek u jemmen fik ukoll għal dejjem. U Mosè qal lil-Mulej kliem il-poplu. Il-Mulej qal lil Mosè: Mur ħdejn il-poplu u ikkonsagrom illum u għada, jaħslu ħwejjiġhom u jħejju ruhom għat-tielet jum, għax fit-tielet jum il-Mulej jinżel fuq il-muntanja tas-Sinaj quddiem għajnejn il-poplu kollu. Fit-tielet jum mas-sebħ kien hemm rat u beraq u sħab oħxon qatt tal-muntanja. Instama' wkoll iż-żarżir qawwi tat-tromba u triet il-poplu kollu fil-kamp. Mosè ħareġ il-poplu mill-kamp biex jiltaqgħu ma' Alla u waqfu f'riġlejn il-muntanja. Il-muntanja tas-Sinaj bdiet iddaħħan kollha kemm hi, għax niżel fuq għal-Mulej fin-nar. Id-duħħan beda tiela il-fuq bħad-duħħan ta' forn u l-muntanja kienet titeżżes kollha. Kull ma jmur id-daq ta' tromba kien dejjem jitqawwa. Imbagħad tkellem Mosè u Alla wieġbu brada. U niżel il-Mulej fuq il-quċċata tal-muntanja tas-Sinaj u l-Mulej sejjaħ lil Mosè biex jitla' fuq il-quċċata tal-muntanja u Mosè tala. Il-kelma tal-Mulej. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int Mulej Alla ta' missirijietna, imbirek ismek qaddis u msebbaħ. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek. Imbirek int fuq it-tron ta' saltnatek, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int li tqiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tindett bl-abbissi, imbirek int fil-wisa kollu tas-sema, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Alleluja, alleluja. Alleluja. Infaħrek missir sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-Mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxiepli jistaqsewh għaliex tkellimhom bil-parabboli u weġibhom għax lilkom ingħata li tarfu il-misteri tas-saltna tas-smewiet, iżda lilhom dan ma kienx mogħti, għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-parabboli għax iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk isseħħ fihom il-profezija ta' Iżajija li tgħid: tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx, għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom li ma jmurrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena infejjaqhom. Intom iżda ħenjien għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjien widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Waħda mill-affarijiet li forsi naħseb li żgur li kultant nistaqsu aħna li nemmnu eżis ħutija dwar is-silenzju t'Alla. Kemm Alla huwa silenzjuż, kemm ħanejdu hekk trid tgħatta fidi u x'hekk biex temmen f'Alla, kemm Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum u x'hekk jidher li huwa xi ftit jew wisq ħanejdu hekk imbiet. Mhuwiex evidenti il-preżenza t'Alla. U x'hekk Alla ma jagħmilx evidenti il-preżenza tiegħu. Dan iwassalna l-ewwel qari tal-lum. Eżis ħuti il-qaddisien il-kbar tal-Knisja fil-mixja tal-poplu t'Alla mill-Eġittu sal-Art Imwiegħda jaraw il-mixja tal-ħajja tan-Nisrani. U x'hekk il-poplu t'Alla li jkun maħkum mill-Farawn, skjaf, hekk kif aħna nitwildu skjavi ta' dnub tan-nisel, il-poplu t'Alla jinħeles mill-ilma x'injaqsam il-baħar tal-qasab kif aħna ninħelsu bl-ilma tal-Magħmudija, u l-poplu t'Alla li jimxi l-mixja fid-deżert sal-Art Imwiegħda kif aħna nagħmlu l-mixja tal-ħajja tagħna sakemm naslu fl-Art Imwiegħda tagħna tas-sema. Immexxijin minn Mosè u aħna il-mexxejtanu Ġesu. U kif smajna fl-ewwel qari tal-lum, il-poplu jasal f'punt meta Alla juri lilu nnifsu lill-poplu. U juri lilu nnifsu bħala Alla qawwi. Ir-rada, is-sħaba sewda, it-trombi u x'hekk, u l-poplu jitwerwer quddiem din id-dera t'Alla. U ktaqri żjed l-isfel mill-qari li smajna llum, il-poplu jersaq lejn Mosè u jitolbu mhux hekk. Itlob l-Alla jkellem lilek. Imbagħad int tkellem lielna, żgur li mmutu kien nerġgħu naraw d-dera t'Alla, mmutu bil-biża'. U Alla jisma' t-talba tal-poplu. Bekk ukoll aħna eżis ħutejta. Alla lielna ma jkellemniex direttament, ma jurix lilu nnifsu lielna direttament, għaliex Alla huwa Alla li l-fuq mill-komprensjoni tagħna, u Alla li ma nistgħux nifhmuh, Alla li huwa tant kbir li qudiem iċ-ċokon tagħna aħna kieku nitwerru bil-biża' kieku naraw l-Alla direttament f'din id-dinja eżis ħutej. U x'hekk, allura dan iwassalna għal persuna ta' Ġesu. Alla li jenna fi żmienna ma jkellemniex permezz ta' Mosè, imma jkellemna permezz ta' Ġesu. U fil-waqt li Alla fit-Testament il-qadim li l-poplu tiegħu juri lilu bħal Alla ta' poter, Alla l-qawwi, li jenna permezz ta' Ġesu
U xek, Alla jsir Alla vulnerabli, Alla dajjef għalina. Alla li mhux tibża minnu, imma Alla li tittersaq leħ bimħabba. Alla li tant iħobbna li jsir dajjef għalina, jitwielet f'maxtura fil-faqar, ibati jgħix ħajja bħal tagħna, jagħmel il-mirakli even mu personalment jgħix ħajja sempliċi u saħansitra jasal għad-djufija tas-salib eżiżħutej, imut fuq is-salib. Dan iwassalna l-Evanġelju tal-lum. Mhux hekk li quddiem Alla xuħut iwebsu qalbhom. Kif smajna fl-Evanġelju. Mela fil-waqt li Ġesu jgħid il-paraboli, ħafna ma jifhmuhx u ma jimpurtawhomx. Mhux hekk id-dixxiepli jistaqsuh. Għaliex tkellimhom bil-paraboli, f'mument ieħor jgħidulu sfissirhomna l-paraboli. U Ġesu jgħidilhom, għax dal-poplu ma jridx jisma', ma jridx jifhem, għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena nfejjaqhom. Hija xi ħaġa żisħuti li x'inti rifletti fuqha dibeżżana, iva żisħuti. Alla ħares qatt aħna nkunu bħal dal-poplu ta' ras ibsa li ma rridux nibdlu ħajjitna u ma rridux inħallu l-mulej jibdilna. Mhux hekk. Però mbagħad l-apostli jgħidilhom intom iżda ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Eżis qutilhom il-mulej jridu nitolbuh, eħlisna mill-qalb ibsa. Eħlisna minn dik il-qalb li ma trix taċċetta l-kelma tiegħek. Biet minna Alla ħares qatt it-tentazzjoni li nisimgħu il-kelma tiegħek u għax il-kelma tiegħek tistedinna biex nibdlu ħajjitna u aħna ma nkunux irridu nibdlu ħajjitna Alla ħares qatt. Allura l-kelma tal-Alla nsiktuha nbeduha minna. Muri jaħlisna minn dit-tentazzjoni. Enna ħalli narfu li l-kelma tiegħek għad li tiċċalinġjana toffrilna sfida. Sfida li kultant mhix faċli, mija l-kelma tiegħek li s-salvana, hija l-kelma tiegħek li twassalna l-ferħ veru, hija l-kelma tiegħek li twassalna l-ħajja. Eżisħut il-bot mill-kelma tiegħek mulej. Hemm biss 6,000. Enna mulejtina l-qawwa biex bħalla apposti ngħidulek u xek. Fissirhomna l-paraboli. Iftħinna l-misteru tal-kelma. Għatina qalb doċli. Għamilna bħat tafal fidejn il-fuħħari li jint mulej taġnu kif tixtieq int biex hekk aħna inkonna għajnejn li lesti li jaraw il-preżenza tiegħek, ikonna qalb miftuħa għall-imħabba tiegħek. Mulej, għatina l-għajnuna tiegħek biex inħalluk taħdem fina u permezz tagħna biex tkompli tkun preżenti fid-dinja tagħna. Nitolbuk mulej għalhekk għalina l-koll biex nkunu strumenti fidejk, strumenti li permezz tagħhom inti tkompli l-missjoni tiegħek ta' salvazzjoni għal bnedmin kollha. Alla rrid jagħmel patt magħna l-bnedmejn sabiex l-esperjenza tal-laqgħa tagħna miegħu permezz ta' Ibnu Ġesu tkun iċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Nitolbu ngħidu Alla tagħna isma' it-talb tagħna flimkien. U Alla għin lis-saċerdoti iħabbru u jfissru l-kelma tiegħek bil-fidi sabiex il-bnedmin kollha jiftħu qalbhom għall-verità. Nitolbu Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Aqta' mulej l-għaġġ ta' dawk li qegħdin ifittxuk biex isibu fejk l-għajn tal-ħajja. Nitolbu Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Alla tal-ħniena missi l-qalb ta' dawk li huma fid-dnub u għejnhom jindunaw li l-imħabba tiegħek hija ħafna akbar mid-dnub tagħhom. Nitolbu Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Għati lilna mulej il-fidi li ngħixu il-jiem kollha ta' ħajjitna fil-preżenza tiegħek ħalli narfu naraw is-salvazzjoni tiegħek fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja ta' kuljum. Nitolbu Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Illum il-ħamis iżisħuti fil-waqt li ngħidulu grazzi l-mulej għad-don tal-Ewkaristija li waqqafa propju fil-jum tal-ħamis, ħamis ix-xirka u xekk.
Nitolbu bil-qalb għal-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji, għax Ġesu fil-waqt li waqqaf l-Ewkaristija waqqaf ukoll is-saċerdozju. Nitolbu għal-vokazzjonijiet għal dawk li l-mulej qed isejjaħ għas-seminaristi kollha, għas-seminaristi tad-djoċesi tagħna. Nitolbu għal-familji għax huwa fil-familja li titnissel il-vokazzjoni jeżisħuti biex il-mulej ma jħallix il-Knisja tiegħu nieqsa fid-dinja kollha mingħand sabiħ ta' żgħażagħ li b'ġenerożità kbira jilqgħu is-sejħa tal-mulej u jaċċettaw li jsiru saċerdoti u reliġjużi u missjonarji ħajwasslu s-salvazzjoni tal-mulej f'pajjiżna u fid-dinja kollha. Nitolbu wkoll għall-paċi fid-dinja, għall-anzjani, għall-morda, għall-persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali persuni li għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja tagħhom. Ħanieqfu ftit fiskiet u l-mulej noffrulu t-talba personali tagħna. Il-qamulej dawn it-talbit tagħna watina dak li qegħdin nitolbuk bibnek Ġesu Kristu sina li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdid, ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Narfew qlubna l fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jid-demm imqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu nċarġar għalih issa. Dan hu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Ġusepp u Marija Assunta. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimulaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier
u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Ta' kull żmien dik tal-ħajja Alla li juri l-qawwa tiegħu eżis ħuti kif smajna fl-ewwel qari, Alla infinejt, Alla kbir, isir dajja f'għalija u għalik biex jersaq lejna biex ma nibżewx minnu għax iħobbna jirrendi lilu nnifsu dajjef. Dik hi l-Ewkaristija eżis ħuti. Id-djufija ta' Alla mhux b'neċessità bażla, Alla jagħżel li jkun dajjef biex jersaq lejna. Kemm għandna x'nirringrazzjaw eżis ħuti u kemm għandna x'inroddulu ħajr għal dak kollu li jagħmel magħna. Ħanqumu bil-wieqfa u ngħidulu grazzi waħfrinna għal kemm forsi nieħdu l-Ewkaristija for granted fil-ħajja tagħna. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu ieqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu
u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iban u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ħanejdu issa bil-qalb 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalli f'did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.